Min garaxxa l-villa fuq Art Agrikola u Art ODZ din hija l-villa tat-tifla tal-eks deputat laburista Bertu Paċ. Bertu Paċ li kien jaħdem mad-Dipartiment tal-Agrikoltura, li huwa wkoll konsulent tad-deputat Rodrik Galdes, Dipartiment tal-Agrikoltura li minnu ħarġet ittra illi ikkonvinċet lil MEPA biex jingħata il-permess biex timbena din il-villa fuq din l-art. Ittra li aktar tarġi stabbilit illi fil-fatt ġiet iffirmata minn persuna li ma kellux id-dritt li awtorizza dik l-ittra li eventwalment waslet biex il-MEPA approvat din il-villa. Suppost kollha isiru numru ta' investigazzjonijiet brabta ma' dan li qed jissejjaħ każ ta' abbuż ta' poter, però ovvjament ix-xogħol baqa' għaddej, ix-xogħol kien waqaf għal ftit żmien, però wara x-xogħol tkompla u llum fl-aħħar mill-aħħar qegħdin naraw din il-villa hawnhekk fuq Art Agrikola u Art ODZ. Fl-ittra li ħarġet mid-Dipartiment tal-Agrikoltura, jiġifieri d-Dipartiment li fih kien jaħdem anka Bertu Paċ, ġie mniżżel u ġie ddikjarat illi hawnhekk kien hawn razzett diġà, allura għal dik ir-raġuni l-MEPA kellha tagħti permess biex isir dan it-tip ta' żvilupp, però jirriżulta li mhux biss dik l-ittra ma kellix tiġi firmata minn min iffirma, iżda anka fil-verità hawnhekk qatt ma kien hawn razzett, iżda jekk xejn kien hawn garaxx illi bilkemm kien jintuża żesta mhux talli mawx garax, mhux talli hawn razzett, iżda talli hawn villa sħiħa għal gost u l-pjaċir tal-familja tal-eks deputat laburista Bertu Paċ.